tinsa li mhijiex hawn? Għaliex? Din il-ġabra ta' 35 poeżija ta' Norbert Buġeja, l-unika estetika insibuha wkoll b'mod partikolari fit-tema ewlenija tal-poeżiji li jiffukaw fuq ir-relazzjoni jew relazzjonijiet li l-poeta Buġeja għandu ma' persuna kemm xejn misterjuża u elużiva u forsi wkoll mitika. Hemm ukoll element qawwi ta' nostalġija. Nostalġija għall affarijiet li setgħu ġaraw għax din il-persuna mitika issa tilqet. Minkejja dan kollu Buġeja ikollu ibaxxi rasu u jaċċetta li ma jafx kif telqet u għaliex. Hekk jinħoloq il-kaos li hemm ġewwa fil-poeta li biex jistrieħ ikollu jinsa li mhijiex hawn għax wara kollox kif qalilna Buġeja stess dan ir-riħ se jkollu jibqa' jfittex lilu nnifsu. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.